il-Bazilika tal-Getsemani li din is-sena għal qed mit-sena bħal knejjes ta' qabilha dejjem ġiet mibnija madwar il-blata li fuqha Ġesu talab għaw lil-lejl tal-passjoni tiegħu. Jiena qiegħed fil-Bażilika tal-Getsemani warajja il-mużajk sabiħ tat-talba mdemma ta' Ġesu fil-ġnien taż-żebbuġ. Min hawn inselmilkom u nistedinkom għal 200 u r-raba' riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu tal-lum Ġagbu u Ġwanni jitolbu illi jkollhom il-postijiet fuq il-lemin u fuq ix-xellug. Ta' Ġesu għal meta jidħol fis-saltna tiegħu. Kienu għadhom jirraġunaw bħal bqija tal-apostli illi li tkun ma' Ġesu kienet kwistjoni ta' seta, ta' poter u ta' glorja. Imma Ġesu ifakkarna illi s-saltna tiegħu ta' mħabba kellha tiġi mibnija u mlaqma flotja sħiħa tiegħu fuq is-salib. Għax bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu u biex jagħti ħajtu għall-kotra, fidwa għall-kotra. U propju din il-Bażilika tal-Getsemani tfakkarna din lotja sħiħa ta' Ġesu, anzi din lotja imdemma ta' Ġesu. U kemm kienet tiswa din lotja għal Ġesu. Il-blata tal-Getsemani illi rat il-qtar tad-demm illi ħarġu mill-ġisem kważi kważi ansjus u mbeżza ta' Ġesu, tfakkarna kemm kienu li l-prezz ta' qadi li Ġesu kellu jħallas biex lili u lilek jifdina, biex lili u lilek jagħti ħajtu kompletament għalina. U din lotja ta' mħabba issir biex ngħidlek l-essenza tal-ħajja nisranija. Li nimxu wara Ġesu mhijiex mixja ta' glorja, lanqas hija mixja ta' unuri, imma hija mixja ta' qadi. Mixja ta' qadi li xi kultant titlob minna anki li nagħtu ħajjitna għal ħutna. Ġesu hawnhekk jegħreq l-għaraq tad-demm. Il-qadi u l-imħabba l-ħutna spiss jitlob minna sagrifiċċju kbir. Imma din hija t-triq tas-salib illi waslet lil Ġesu biex jifdina, din hija t-triq tas-salib li permezz tagħha nieħdu sehem fil-fidwa imma anki fir-rebħa ta' Ġesu. Jalla il-qadi tagħna jkun dejjem imlaqqam fil-qadi ta' dak illi fil-Getsemani hawnhekk qal missier mhux dak li rrid jien imma dak li trid int. Inselmilkom u l-mulejja tiegħkom is-sliem tiegħu.